Il-moda ta' tfajlit tinbidel dejjem, il-moda tal-irġiel tibqa' l-istess. Biss daqs in-nisa wkoll l-irġiel ikollhom fl-imħabba tagħhom lena tas-suċċess. Tiddandan tħobb il-mara bil-kuluri għax taf li tolqot lajn tal-ġuventur. Tiżejjen taf li l-bis tal-isbaħ xorta għax bekk ma' kull żagħżugħ tagħmel furur. L-irġiel u n-nisa kollha lil xulxin jinoġbu u x'inhu l-irġiel jiddu bla jagħmlu xejn speċjali mingħajr il-ħtieġa żejda tad-dandin. U sewwa din hija l-morali, l-irġiel u n-nisa jogħġbu lil xulxin. In-nisa jgergru ferm għall-irġiel kollha, l-irġiel imaqdru n-nisa ta' kuljum. Dan kollu l-para tiġri wara r-raġel u taħseb fih bil-lejl u tul il-jum. U hekk l-irġiel li jgħidu kontra n-nisa u lilhom kull mument jiddisprezzaw. Kif jilmħu tfajla ħelwa jinsew kollox u minna f'daqqa waħda jinnamraw. L-irġiel u n-nisa kollha lil xulxin jinoġbu u x'inhu l-irġiel jiġbdu bla jagħmlu xejn speċjali mingħajr il-ħtieġa żejda tad-dandin. U sewwa din hija l-morali, l-irġiel u n-nisa jogħġbu lil xulxin. L-sin tan-nisa twil u jqasqas dejjem, tant li s-suġġett tal-kliem huwa l-irġiel. L-sin ta' dawn ukoll itaqtaq ħafna fuq ħaġa biss li jitan-nisa l-ġmien, għax daw l-irġiel ifittxu l-kumpanija tan-nisa sbieħ inkella ma jgħixux. U n-nisa jfittxu qabel xejn issieħeb għax mingħajr raġel huma ma jgħaddux. L-irġiel u n-nisa kollha lil xulxin jinoġbu u x'inhu l-irġiel jiddu bla jagħmlu xejn speċjali mingħajr il-ħtieġa żejda tad-dandin. U sewwa din hija l-morali, l-irġiel u n-nisa jogħġbu lil xulxin. It-tfajla tħares dejjem lejn l-imħabba bħal-ħaġa li tal-ħajja tkun il-għan. Lil-ġuvni tixbu drog bħal-kalamita bis-sinjor minn qalbu joħroġ dan. Il-ġuvni prożuntus ma jafx lin-nassa sa fl-aħħar taqbad sal-ġur din ix-xieħ. U dak li l-ġuvni jibda bħala ċajta ikollu serjament jitqanna bih. L-irġiel u n-nisa kollha lil xulxin jinoġbu u x'inhu l-irġiel jibdu bla jagħmlu xejn speċjali mingħajr il-ħtieġa żejda tad-dandin. U sewwa din hija l-morali, l-irġiel u n-nisa jogħġbu lil xulxin. Basta